Iltqajna ma' Ivan Kalleja li jingħata l-premju tal-imgħallem tas-sena waqt is-serata finali ta' premju ħaddiem tas-sena nhar l-Erbgħa li għadda. Huwa ntgħażel abbażi tal-kriterji li jħossib li l-ħaddiema jaf kif jimxi magħhom u għall-idejat innovattivi. Dan il-premju għalija jfisser ħafna għax naħseb kulħadd huwa ħaddiem u kulħadd jew pjaċir li jiġi apprezzat għal dak li jkun qed jagħmel. Ovvjament dan iktar pis biex inkunu naħdmu nkomplu nagħtu iktar servizz lil ħaddiema tagħna x'aħna ħaddiema wkoll at the end of the day. Ivan Kalleja ilu għal dawn l-aħħar 9 snin ħaddem in-nies miegħu fil-ħwienet tal-convenience, negozju li stqar li jtieħ sodisfazzjon kbir tant li fis-sermana kif in-negozju tiegħu mistenni jkompli jikber. Dan in-negozju issa dal-aħħar 9 snin ħaddem din grupp mhux ħażin din naqbżu l-400 bil-grupp kollu. Però dejjem beħsibna nkomplu għaddejjin nżidu. Bħalissa din 50 outlet, 50 ħanut li fi żmien 6 xhur oħra ħanitilgħu għal 61 li hum ħunet li ġiġa qegħdin kuntrattwat biex jinfetħu. Mistoqsi dwar xi jħoss li huma dawk il-kwalitajiet li jagħmlu imgħallem tajjeb fissrilna kif il-komunikazzjoni hija l-ingredjent kruċjali għal relazzjoni tajba mal-ħaddiema. L-iktar element kruċjali mal-ħaddiema huwa dejjem il-komunikazzjoni. Aħna bħala umani l-iktar ħaġa li niffeljaw huwa l-mod kif iwasslu l-messaġġ, kif nikkomunikaw mhux biss fuq il-postijiet tax-xogħol imma anki xi kultant fil-familja. Il-komunikazzjoni hija element importanti. Ovvjament waħda mill-affarijiet ukoll l-istrutturi jkunu qed jgħinu l-istess ħaddiema biex biss li jikkonfunuhom fil-ħdan il-kumpanija dak li għandhom jagħmlu u biex jiġibu iktar suċċess imma wkoll biex jħossuhom parti bis-suċċess. Sostna li l-komunikazzjoni mal-ħaddiem hija kruċjali u appella lil min iħaddem biex iżomm f'moħħu li kull impjegat jiġi b'bagalja miegħu, bagalja ta' emozzjonijiet u esperjenzi. Aħna rnexxielna nitfgħu mentalità fil-ħaddiema tagħna biex ikunu tajnuna l-ħaddieħor. Aħna nemmnu ħafna fuq is-soċjalità, responsabilità soċjali. U l-ħaddiema tagħna ħossuha u bekk iħossuha parti jixtiequ jgħinu, jixtiequ jagħmlu. Bħala azienda aħna nemmnu ħafna li bħala grupp, bħala convenience group li tkun mhux biss suċċess li nkomplu nikbru niftu l-ħwienet fuq l-iżola, imma wkoll li ngħinu l-ħaddieħor, ngħinu lin-nies ħutna majdni kif semmejt qabel biex inkunu nistgħu nkunu tajnuna lihom. U tajnuhom billi aħna nipparteċipaw f'kull azjendi li għaw li jgħinu bħal Puttinu, bħal il-President, Muċess Fund, Inspire. Ivan tem b'messaġġ għal persuni bħalu illi jħaddmu n-nies magħhom. Tirnexxi ma tirnexxix l-ewwel fin-negozju, tirnexxi inti billi tkun maħbub, tkun kuntent għax fl-aħħar mill-aħħar aħna ngħixu biex inkunu kuntenti. Ma tistax tagħmel suċċess u tkun imdejjaq